Ir-regoli tal-elezzjoni tal-Kunsill Ġenerali msejjaħ għas-27 ta' Lulju li ġej huma stabbiliti mill-istatut u minn dak li ġie deċiż fil-Kumitat Eżekuttiv. Dan il-proċess trasparenti u ġust qiegħed jkun assigurat bit-twaqqif ta' kummissjoni elettorali b'chairperson indipendenti maqbul b'mod unanimu mill-Kumitat Eżekuttiv. Imma anke minn żewġ membri magħżula mill-petizzjonisti ta' kull naħa, meta normalment il-Kummissjoni dejjem tintgħasem mill-Kumitat Eżekuttiv. Fi stqarrija, il-Partit Nazzjonalista saħaq illi dan iżid is-sens ta' trasparenza u kontabilità. Għaldaqstant, il-Partit Nazzjonalista qed jiġħad l-insinuazzjonijiet u t-tawwix tal-fatti li ġew pubblikati f'sensjonijiet tal-medja. L-istqarrija tgħid illi fl-Eżekuttiv kien hemm qbil mal-proposta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista li għażel li jkunu stess li jsejjaħ il-Kunsill Ġenerali taħt il-klawsola li tippermettilu jagħmel dan. Dan għamlu anke biex jissorvola d-dubji li qamu dwar il-validità tal-ewwel petizzjoni li kienet tistaqsi jekk għandu xi jibqa' fit-tmexxija tal-partit. L-istqarrija tfakkar li Adrian Delija konferma li d-domanda dwar it-tkomplija ta' tmexxija tiegħu sal-elezzjoni li jmiss se jipproponi jew stess u hekk se jsir. Il-lista ta' kunsilliera ġiet ifriżata skont l-istatut fl-4 ta' Lulju li għadda, id-data meta fattwalment issejjaħ il-Kunsill Ġenerali. Din l-istqarrija ħarġet b'reazzjoni għall-ittra ppubblikata fil-medja mibgħuta minn Ivan Bartolo, Mark Anthony Sammut, Envin Bartolo, Emma Portelli Bonnici u Martin Musumeci. Il-5 petizzjonisti li qed jistaqsu jekk Adrian Delija għandu xi riżenja qalu li d-domanda tagħhom qed tinbidel kompletament. Il-5 kelliema għal petizzjoni li ġiet ippreżentata fil-25 ta' Ġunju qalu li hu inaċċettabbli li l-Kumitat Eżekuttiv jiġi żgwidat u sostnew li dan jikkonferma tħassib tagħhom dwar kif qed jitmexxa l-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista iżda ċara l-fatt li mill-mument li ssejjaħ il-Kunsill Ġenerali u nħattret il-Kummissjoni Elettorali, il-listi u l-obbligu tal-verifikazzjoni għaddew għand il-Kummissjoni u l-ebda individwu uffiċjal m'għandu dritt jibdilhom.